Nitkellmu dwar l-attwalità. Il-bieraħ fil-għaxija il-gvern ħabbar miżuri biex jiġġieled il-coronavirus darba mhux biss mill-aspett mediku, tista' tgħid il-gwerra tat-tobba tan-nurses kontra din it-traċedja. Iżda kif ukoll issa miżuri indirizzati lejn in-negozji minħaddem il-ħaddiema u dawk in-nies ukoll li qegħdin fil-periferija tad-dinja tax-xogħol. U magħna llum il-Ministru tal-Ekonomija naf li llum kienet ġurnata hija festa, festa San Giuseppe, nirgħu aktar li sibt il-ħin, nifhem li min għandu familja minn kien jaħdem fit-tul ikun irid joqgħod mal-familja nirgħu aktar li sibt il-ħin. Qabel xejn, ħanuri klip qasir tal-Prim Ministru tal-bieraħ, klip qasir fejn jidħol fil-fond. Imma kumment imbagħad mhux marbut mal-miżuri, kumment kważi ta' bniedem li qed jipprova jwassal messaġġ ta' tagħha. Naraw dal-klip qasir. Sakemm l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna u dan jottal kull post tax-xogħol jgħidulna li m'hemmx periklu li f'post partikolari tax-xogħol jitaħdem inkluż il-Parlament allura. Jiena nappella biex kulħadd jibqa' jmur għax-xogħol. Nimxu mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dan mhuwiex moment ta' festa. Dan huwa moment fejn kulħadd irid jimxi mad-direzzjonijiet tal-Dipartiment tas-Saħħa, imma fejn l-awtoritajiet tas-Saħħa jgħidulna li huwa sejf li wieħed imur għax-xogħol tiegħu, allura wieħed irid imur għax-xogħol fejn huwa indikat li jsir teleworking, isir teleworking, però żgur mhux perjodu ta' liċenzja fejn kulħadd tar-raġunijiet li jidhirluhu jista' jgħid jiena mhux se imur għax-xogħol u noqgħod niġri barra minflok. Ir-responsabilità u d-disciplina dan hu moment ta' disciplina fejn il-poplu irid jifhem li jrid ikun disciplinat, disciplinat miegħu innifsu. Huwa moment ta' skumdita huwa moment li jirrikjedi ħafna disciplina u għalhekk jiena nappella biex nibqgħu nimxu mal-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, nieħdu l-prekawzjonijiet kollha, huma ċar il-prekawzjonijiet li għandhom jittieħdu, nibqgħu nżommu l-kunċett ukoll ta' social distancing imma meta ma jfissirx laqqas illi wieħed jista' jitkard blanx u nagħmlu perjodu ta' ġimgħat jista' jkun ta' itwal minn ġimgħat illi wieħed ma jmurx għax-xogħol. Dak kien il-Prim Ministru Robert Abela li waqt li qed jitkellem u tkun titkellmu inti bħala Ministru tal-Ekonomija, Ministru tal-Finanzi, Edward Cicluna dwar il-miżuri. Kien hemm ukoll dal-messaġġ. Ħanibqgħu noperaw fiċ-ċirkostanzi diffiċli għandna, għandna t-turizmu qiegħed wieqaf, jekk m'għandekx ajruplan, jekk m'għandekx wieqaf, u għandek l-oħrajn li qed jippruvaw jittrejdjaw. Aħna nippruvaw naħdu bħala ġurnalisti minkejja l-fatt li dawn huma ċirkostanzi straordinarji. Kumment qasir ta' introduzzjoni dwar kif wasalna issa għal dawn il-miżur. L-ewwel nett nifhmu li din hija sitwazzjoni skomda għal kulħadd. Ġifieri kemm għal nies fin-negozju, kemm għal ħaddiema, kif ukoll għal gvern. U dawn huma ċirkustanzi eċċezzjonali wkoll bil-mod kif qed jaffettwa l-ħajja tagħna ta' kuljum. Allura aħna dejjem morna bil-prinċipju li meta l-pajjiż kien sejjer tajjeb kien qed igawdi kulħadd, ġifieri meta tul dawn l-aħħar snin pajjiż kien sejjer tajjeb aħna lażitna taxxi. Ejnejna fil-benefiċċji walla kulħadd kien sejjer tajjeb. Walla bl-istess kunċett, irridu naraw li meta l-pajjiż qed jagħmel qed jirċievi sfida bħal din, kulħadd irid jerfa' biċċa. Ma naħsibx li jkun sew li l-iktar nies vulnerabbli jew il-ħaddiem eżempju jerfgħu kollox, jew il-gvern jerfa' kollox, għaliex din irridu nifhmu wkoll. Il-moment li l-gvern jerfa' kollox, eventwalment għadha ħajasal u l-poplu ħajġa' jerfgħu. Id-dejn tal-gvern eventwalment irid jitħallas mit-taxxi tal-poplu. Jiġu aħna faċli għalina ngħidu isma mela dawn it-tliet xhur nerġgħu nifqgħu l-kaxxa ta' Malta bid-dejn, eventwalment jiġu tliet xhur ta' wara mbagħad irid ħallas għalihom il-poplu bit-taxxi. Jiġu dawn ma kunċett li rridu nifhmuhom. U din hija sitwazzjoni ta' sfida għalina għaliex diema tgħidx nafu li għandha tliet xhur u nistgħu nikkalkulaw fuq hekk. Dan għall-pakkett jista' jkun sitt xhur, disa' xhur, jista' jkun ftit iktar, allura aħna rridu naraw li baqal nagħmlu l-miżuri li ħabbarna diġà għedna li dawk xorta nkun qegħdin naraw fil-fatt ippjanajna għal tliet xhur fuqhom li nistgħu nkomplu għaddejjin, eventwalment ikun nistgħu nevalwaw is-sitwazzjoni. Ovvjament, il-miżuri tal-bieraħ l-ewwel ħaġa li nixtieq nagħmel hija nispjegawhom u mbagħad nieħdu ftit il-kummenti tal-korpi kostitwiti ma sajniex nieħdu ta' kulħadd. Interessant li wkoll dal-għodu u llum provajna nieħdu kummenti ta' xi korpi kostitwiti qed nitkellem iktar fuq l-unions u kien hemm ħankun sinċir, jisu diskussjoni għada d-dejja xed kun l-istent tagħhom. Imma e għanduru u nitlob ir-reġija Turina l-ewwel tabella. Mela l-ewwel tabella Turina, more or less, dak li
qed jgħid il-gvern li se jikkontribwixxi. Se jikkontribwixxi il-gvern 1.8 biljun u daw se jkunu maqsumin dan il-mod. Ovvjament il-figuri huma dak li għandna jista' jkollna xi skolettezzi żgħar imma korreġini da. Għandna 1.8 biljun, 1.8 biljun. 9 miljun minnhom se jkunu garanziji bankari. Se niġu għaliha ħanistaqsik eżattament xi fissru daw. 700 miljon se jkunu telf ta' dħul, telf ta' dħul fis-sens ta' likwidità. Flus li normalment il-gvern kien idaħħal f'dak li għandu jaqsam ma' taxxi, ma' bolla, eċetera, eċetera. Vet, eċetera, eċetera. Wieħed 210 miljun se tkun għajnuna diretta, għajnuna diretta. It-tieni, netlu per-reġiraturina t-tieni tabella, Umbat Turina numru ta' miżuri. Ħan iġu għalihom iktar tard, it-tabella neġantella huwa iktar tard, imma biex nispjegawha biex in-nies ikunu jifhmu. Llum huwa ċans li nifhmu. Ħan għamilek mistoqsija mhix antipatika. Spjega li daqsxejn, di tal-garanziji. Għax il-garanziji hija xi ħaġa. Kif għalfejn il-gvern għandu jidħol biex jagħmel garanziji lill-bank? X'inhu l-iskop? Biex innaqsu l-interessi, biex il-bank ikun jista' jgħin dawk l-industri, dawk l-aziendi self-employed biex jieħdu lowni u ma jkunx secured, spjegalna ftit. Eja niftakru li sa ftit xhur ilu qabel kellna tal-coronavirus, konna nisimgħu ħafna in-negozji jgħidu n-nasma illum diffiċli biex taħdem ma' bank jew biex tmur tieħu lowni jew biex tibda taħdem. U dik konna nifhmu għaliex inti kellek ċertu regulations li kienu strikt ħafna ġejjin mill-Unjoni Ewropea fuq il-bank mir-regulators tagħhom. Minħabba di situazzjoni, anke fuq livell Ewropew, dawn ċertu regulations marbutin mal-bank u garanziji ġew relaxed. Fil-fatt tajna s-saħħa sabiex aħna nistgħu nkunu nagħmlu garanziji. Il-gvern qabel ma setax jagħmel ċertu garanziji sabiex in-negozji jisselfu fuqhom. Issa garanzija jekk ovvjament inti kollok default, il-gvern jrid joħroġ il-flus. Jiġu mhux sempliċement għax inti tagħmel garanzija. Grazzi għal dak il-pakkett li qed nagħmlu garanziji, illum il-ġurnata kumpanija tista' tmur tissellef mant il-bank anke fuq dawk li ngħidu lhom working loans. Jiġifieri eżempju inti biex tħallas l-ammont ta' pagi forsi qabel ma kienu xituk fejtlu overdrafts. Fejtlu mbagħad aħna nistgħu nagħmlu tajjeb kif fil-fatt qed nagħmlu garanzi li jkun hemm moratoriums fuq ċertu pagamenti ta' loans. Jiġifieri li inti ma tħallas dak il-pagament tal-lowm għal numru ta' xhur ħalli inti jtik innifs. Qabel ma kellna di situazzjoni, aħna ma stajniex nagħmluhom. Grazzi għal daw il-garanziji, issa l-bank u hemmhekk qed inkomplu nitkellmu magħhom mhux bank biss lokali, bank lokali biss, inti għandek il-European Investment Bank, għandek l-NDSF, jiġu għandek ħafna mekkaniżmi li wieħed jista' juża. Mela, jekk qed ifhem sew daw jiffaċilitaw il-ħaġa. Risposta naħseb ta' ħafna nies fin-negozju huwa għalfej ma jkollix ħanejda bl-iktar mod dirett. Għalfejn ma jistax ikolli injection mill-gvern, rigal mill-gvern, minn flok mamurant il-bank. Għax jiena li se jiġi li huwa li wara li jispiċċa da kollu, jien se jkolli nħallas dil-lowne u se nispiċċa nissallaf iktar. Mela l-ewwel net lowne kif qed ngħidu li ma tħallasix minnhom għal għadha mbagħad kif tiġi inti għandek numru periodu ta' żmien. Aħna qed ngħidu wkoll li din mhix l-aħħar tad-dinja. Irridu nippreparaw ukoll għal wara li l-ekonomija nerġgħu tirrankaw. Issa l-iktar diffikultà tagħha dis-sitwazzjoni li inti ma tafx meta ħadispiċċa. Jekk aħna naqbdu dak kollu li għandna u nitfgħu fuq perjodu ta' tliet xhur u di tieħu fuq sitt xhur x'nagħmlu mbagħad imorru fuq il-poplu fuq in-negozju ngħidu li sew wasalna issa kollox ħajfalli. Jiġifieri aħna rridu nkunu bila għal hawnhekk ukoll u diġà għedna li ħankunu qegħdin inkomplu naraw is-sitwazzjoni u nirrifletu fejn ikun hemm bżonn. Jiena qed nifhem li jiena qed nifhem. U kulħadd ovvjament jara tiegħu, jara l-ġnien tiegħu ma jarax il-ġnien ta' ħadd ieħor, jew jara l-gallerija tiegħu ma jarax il-gallerija ta' ħadd ieħor, jew l-kamra tiegħu mhux ta' ħadd ieħor. Imma ir-realtà hija li meta nħarsu lej dan il-pakkett nerġa' nitlob ir-reġija Turina l-ewwel tabella, għandna għajnuna diretta ta' 210 miljun. In-nies qed jgħidu n-negozji l-aziendi jien il-feedback li kelli huwa għalfejn dal-pakkett ma jistax ikun ikbar. Għax kieku jkun ikbar, għandek April u Mejju jieħdu nifs il-ġewwa. Marzu diġà kien ħażin fis-sens għax wara dak li ġara fit-tieni ġimgħa ta' Marzu f'daqwa waħda id-dinja nbidlet. Jiena nifhem l-argument sewwa li dan huwa mument diffiċli, però rridu nifhmu li di m'għandix end date quddiemna. Jiġu aħna nista' aħna kellna għażla bħala gvern. Jew naqbdu eżempju dak li qed jippropon il-Partit Nazzjonalista u uħud min-nies fin-negozju jammont għal madwar 790 miljun injection diretta f'perjodu ta' tliet xhur. Issa ejja ngħidu għarajt il-pajjiż jiflaħ għal dawk it-tliet xhur biex jagħmilhom.
Umbat imma din titwala seċċur. Ħammorru ġifiri umbat bispiża ta' 1.4 billion fuq għajnuna diretta parti l-garanziji. Issa nikkumparaw ukoll ma' ċertu pajjiżi, mal pajjiżi. Ġi fuq livell ta' pajjiżi Ewropej, id-direction li qed tagħti anke fl-istituzzjonijiet Ewropej huwa li mmorru fuq 1% tal-GDP għajnuna diretta. Aħna morna 1.5%. Eżempju, il-Partnerzjonist semma ħafna d-Danimarka. Id-Danimarka kull ma tagħti għajnuna diretta 0.6% tal-GDP. Għaliex ovvjament biljuni jisimgħu fuq livell ta' pajjiż kbir. Naħseb mhijiex konsolazzjoni li tgħid kemm huma ħażina ħadd ieħor, ma naħseb inti naħseb in-nies għadhom ma femhux. Iżda dejja tnejda b'ċertu dispjaċira tnejda, għax innixtieq li ovvjament kieku aħna bħala kumpanija tal-medja nagħtaw għajnuna diretta. Imma lill-pajjiżi oħra użaw l-istess tip ta' approach, mhux hekk? Lekku, fil-fatt mhux hekk biss, fuq livell Ewropew qegħdin jafsu fuq il-likwidità. Jekk tara ħafna mill-pajjiżi x'għamlu, hemm pajjiżi minn qas biss tajnuna diretta bħal meta nagħmlu aħna. Hemm pajjiżi rtaw ukoll biex ngħidu kollox, hemm il-maġġor parti tal-pajjiżi taw 1% jew inqas, hemm min taf titiktar. Aħna qegħdin ma' dawk li tagħmlu. Ħallu t-tieni tabella sa, t-tieni tabella, nitlob ir-reġjaturin it-tieni tabella nerġgħu. Mela ejja fil-qosor ħafna, nippruvaw nifhmu daqsxejn x'inhi l-sitwazzjoni. Korreġini Ministru jekk inkun qed ngħid xi qed nagħmel xi żball f'da. Aħna l-ewwel figura hija 350 euro fix-xahar. Fil-mistax, li f'ta' kwarantina u 15 il-ġurnata, ma jistax kun xahar. U għed, 350 euro kontribuzzjoni, seħra jekk, għal-minħa dawk l-14 il-ġurnata kwarantina. Għed niftemu? Għed niftemu. Ġifiri, dawk n-nies li ħadu kwarantina, li f'għax kienem talba jew kienu marbuta li jihdu kwarantina, seħdu 350 euro. Għed niftemu? Għax ovvjament ħadu unpaid leave. Qed nifhem sew? Le. Il-kwarantina aħna ħarġna avviż legali, il-kwarantina titħallas mill-min jimpjega. Ovvjament tkellimna ma' min jimpjega għandna sma damu fil-kumpanija. Fil-kumpanija u allura aħna għedna sma ħannoffru 350 euro għal dawk il-15 lil min jimpjega sabiex ikopri parti mill-ispiża. It-tieni numru, it-tieni figura hija sa din għall-figura t-tieni hija madwar mela 147 euro fix-xahar. Ħan nispjega daqsxejn din. Għal kull impjegat ta' kumpanija azzjenda li t-tul tagħha naqas b'25%. Ġifieri jekk tiddaħħal jekk kont iddaħħal 100 euro u sa tiddaħħal 70 euro, kull impjegat għandu dritt jirċivi, mhux il-kumpanija għandha dritt jirċivi għal kull impjegat. 147 euro. Mela, għandna sitwazzjoni fil-pajjiż sewwa. Li kenna ċertu ammont ta' negozju li minħabba deċiżjonijiet li ħadna minħabba biex nissalvagwardjaw is-saħħa, kenna nagħlqu n-negozju tagħhom. Dak in-negozju, peress li bażikament il-produzzjoni tiegħu naqset mod kompletament, aħna qed ngħidu li bħala gvern qegħdin inkopru jumejn minn ħames tiegħek fil-ġimgħa paga li nassistu l-impjegat sabiex tmur dak. Issa l-paga takkappjata għal 800 euro. U dak li tgħid inti dil-parti għandek ammont ta' negozju li baqa' għaddej bil-ħidma tiegħu, però nifhmu li ċ-ċirkustanzi naqset ilhom ukoll hemm minnhom li żdiedu, hemm minnhom li naf ta' supermarkets marru aħjar eżempju, kellek imbagħad negozju ma li mkejjel baqgħu għaddejjin. Il-maġġor ta' negozji kellhom tul tnaqqis. Tnaqqis eżaġerat inqas minn 25%. Eżatt, issa ngħidu dawk li kellhom tnaqqis iktar minn 25% aħna qed inkopru ġurnata minn ħames tiem tal-paga tal-impjegat. Mela qed ngħidu li għal kull impjegat ikun hemm kontribuzzjoni ta' 147 euro. Jista' jkun ftit iktar imma jew ftit inqas, imma mhux dak. Imbagħad hemm tliet kategoriji oħra, hemm ħafna kategoriji, imma ħanipprova nsemmu dawn l-iktar importanti. Għal min għalaq il-biznis tiegħu għax da ma setax jiftaħ. Restaurant pereżempju. Ngħidu li hemm xi ħadd li da. Da se jingħata 320 euro fix-xahar li huma ekwivalenti għal jumejn fil-ġimgħa. Ekku. Qed niftehmu? U għal min pereżempju restorantu impjega xi ħadd ieħor, dak se jingħata 480 euro għalih jew għaliha u 320 euro għall-impjegat. Hawnhekk hemm differenza jekk hux self-employed jew kumpanija. Jista' jkollok klient ir-restaurants kunu chain eżempju ta' kumpanija li hemmhekk tikkwalifika taħt l-ewwel waħda. Hawnhekk aħna mela il-messaġġ li morna nagħtu aħna huwa li rridu kemm jista' jkun ipproteġu l-impjiegi speċjalment dawk vulnerabbli. Jiġifieri bil-mod kif ħdimna rajna li dawk kemm jista' jkun is-self-employed in-negozji żgħar l-iktar li jkollhom bżonn support u l-iktar nissupportjawhom.
nifmu li hemm ovvjament negozjanti li jridu jgħidu nisma' tuna aktar għandna bżonn iktar. Nifmu wkoll li dawk li kellhom paga jinna fik jingħalaw 30, 40, 50 elf euro, ovvjament di mhux ħadd tkun daqshekk ta' support għalihom. Però ma nistax nippretendu x'aħna fl-aħħar mill-aħħar Partit Laburista li l-peace iġorruhom dawk l-iktar li għandhom dħul baxx u dħul medju. Allura l-miżuri u nafu da l-miżuri li rajna nagħmilna li kemm jista' jkun dik il-familja li għandha forsi daqsxejn iktar mill-minimum wage li diġà kienet qiegħda tbagħati kważi b'dik il-paga. Aħna ma stajniex nippermettu li terfa' iktar pis minn da u għalhekk qegħdin ikkeppjajna il-paga 800 euro. Sabiex naraw li aħna nkopru. Għalfini ta' telespettatur biex nprova nfisser ftit l-affarijiet. Unħeġġixkom jekk tkunu tafu affarijiet, MCT serji, siti serji li jipprovdu din l-informazzjoni. Kontant x'toqgħodu tħarsu lej diskors fuq social media, MCT ta' gazzetti differenti biex ma differenzjawx bejn xulxin li jispjegaw dawn l-affarijiet. Jitaqbel ma taqbilx, hemmhekk għal naqas saġib l-informazzjoni. Il-punt huwa li se jkun hemm għal min jimpjega qed nitkellmu se self-employed, min jimpjega għalih innifsu hemm rata qed ngħidu 320. Għal min huwa self-employed jimpjega xi ħadd ieħor se jkun hemm 300 skużani u 80 for 8 u kif ukoll imbagħad għal min jimpjega 320. Qed niftehmu? Mela, biex nagħmlu ħalli ma nintilfux fin-numbri u nispjegawha forsi li wieħed li ma jitgerfux fin-numbri, self-employed li qed waħdu sewwa u li kien baqa' jopera imma naqaslu l-bejħ jew l-produzzjoni b'25%, il-gvern ħajjikkaverjah ġurnata mill-ħames ijiem. Jekk dak is-self-employed li baqa' jopera u naqaslu 25%, iżda jimpjega nismiegħu għaliex nifmu li hemmhekk inti għandek ċertu ktar fixed cost flok ġurnat ħanikkaverjaw ħjumejn. L-impjegat tiegħu jaqa' mbagħad taħt is-support meġell oħra ta' ġurnata. Okay. Dawk is-self-employed li għal ilhom il-ħanut tagħhom jew l-opera tagħhom b'mod komplet ħajkun qed jibbenefikaw jumejn fil-ġimgħa l-owner, self-employed. Jekk is-self-employed jimpjega nismiegħu u s-self-employed ħajbenefika 3 ijiem minn 5 tal-koperti. U hawnhekk nistgħu naraw fejn kien il-fokus tagħna bħala sapport. Mbagħad punt importanti ħafna li rrid insemmi, dawk in-nies li marru lura telqu mix-xogħol u ħadu unpaid leave. U marru biex iqogħdu mat-tfal, il-maġġoranza tagħhom huma nisa imma jista' jkun hemm ukoll irġiel nispera. Jista' jkun hemm ukoll irġiel, daw se jingħataw 800 euro fix-xahar. Qed nifhem sew? Eħe, dan aħna bil-miżura li ħadna li għalaqna l-iskejjel inħolqot sitwazzjoni u għalhekk fil-fatt aħna rċevejna ċertu kritika, sma x'ma qbadtux xruxtuhom il-ġimgħa l-oħra. Erħilu lilhom issa rċevejna kritika għax ma komplejtux tikkonsultaw qabel toħorġuhom, ġifieri kultant tagħmel x'tagħmel verdejhom ta' l-aħħa ma tittifhem jew ħankomplu nikkonsultaw iktar u tajb li tikkonsultaw ma jħodlok ħafna iktar ħin jew ħanħabbru l-miżuri. Fejn meta laqna l-iskejjel kellna sitwazzjoni li inti tfal anke l fejn aħna bdejna jdorhom tieħduhom x'ant innanniet. Kellek eżempju sitwazzjoni ta' żewġ persuni li jkunu jaħdmu, li hemmhekk qed nikkalkulaw għandek 12,000 familja, li allura xi ħadd kif qed tgħid tajb inti rid jieħu ħsieb it-tfal. U hemmhekk qegħdin ngħidu mhux sew li aħna għamilna tant bħala gvern biex in-nies joħorġu jaħdmu u nippremjawhom li hemmhekk imbagħad nippenalizzawhom. Allura qed nagħtu xahrejn leaf addizzjonali li dak jiġi kopert kollu kemm hu mill-gvern bi 800 euro fix-xahar. U biex ma naħrabx minn settur veru mhuwiex kbir daqs l-oħrajn imma huwa importanti, hemm ukoll ħsieb ukoll għan-nies b'diżabilità li fejn daw ikollhom bil-fors imorru lura d-dar minħabba il-periklu għax huma qegħdin f'kategorija vulnerabbli. Dik aħna stess, aħna kemm jista' jkun ħeġġniehom biex jitlu fid-dinja tax-xogħol. Meta ħarġet dil tal-coronavirus, aħna stess qegħdinhom isma'. Morru d-dar għax intom vulnerabbli, il-gvern ħajjuħsibkom. U hemmhekk li tidħol mbagħad ir-ruħ soċjali tal-gvern. If dawk il-persuni b'diżabilità li minħabba d-direzzjonijiet li tajna tilfu xogħolhom, aħna nkunu qed inkoprulhom paga ta' xahar ta' 800 euro. Ok, qabel ma mmur għall-break, x'taqtu nik-tabella l-oħra, nitlob ir-reġira turina il-tabella tlieta, tabella tlieta. Qabel ma u fit-tieni parti tal-programm nixtieq imbagħad indaħħal żewġ kummenti mill-Chamber of Commerce, mill-Kamra ta' Kummerċ u mill-MHRA, David Xwiereb u Tony Zara. Imma l-ewwel tabella li għandi hemmhekk nistantik il-karta Torina b'xi mod jew ieħor
nisa antiker kartemek biex ma jkonniex problema. Turin il-motor jħor, xenarju tipiku. Korreġini jekk qed nagħmlu żball. Da ovvjament kalkulajni hawnhekk issa. Bażikament qed ngħidu, ejja ngħidu li għandek kumpanija li kellha dawn huma kumpaniji li marru korreġini nhar it-tnejn se jmorru japplikaw għand il-multi enterprise jekk musejjer żball jew sekonda. U daw se jgħidu ora, aħna daħħalna d-dħul tagħna naqas binqas minn 25% nixtiequ napplikaw l-iskema li qed joffri l-gvern. Mela ukoll hemm ovvjament fittizja. Qed ngħidu li more or less il-paga medja hija ta' 16,800, hemm min jidaħħal ferm inqas u hemm min jidaħħal ferm iktar. Bejn ngħidu l-kumpanija medja għandha 1400 il-medja tal-paga. 10 impjegati fix-xahar qed joħorġu 14%, mhux qed indaħħlu il-National Insurance, il-bolla u l-da. Mela l-kontribuzzjoni tal-gvern 1470 f'każ ta' 10 impjegati. U nibqgħu serjin sakemm naslu għal 100 impjegat. U hemmhekk għandek għall-argument mit-timpjegat b'1400, issa dawn huma kollha fittizji, ovvjament jivvarjaw. U għandek kontribuzzjoni ta' 14,700. Il-mistoqsija ovvjament li se jagħmilek il-persuna li qed imexxi din l-azjenda hija il-pis kemm sendum kif se jkun possibbli li nżomm l-impjegati. Silvio x'kemm biex jgħidilhom bħala mistoqsija. Jiena nifhem għalhekk għedna lill-miżura li maqsum fuq tnejn. Law għannet ejja nifmu l-konċett li din mix l-ħar ta' d-dinja. Ġaħna rridu nipreparaw, ħallu wara nerġaw morru nirrankaw. Nerġaw morru nirrankaw għal-żmien li mhux ħajkun faċli għallu rridu nejnu aħna b'mod sostanzjali wkoll, ħalli l-negozju jkompli għaddej. Kif nerġaw konna qabel? Sewa. Issa, din hawnhekk qed tieħdu paga medja ta' 1400. Aħna niftakru ħafna argumenti fej meta konna jgħidu sma dak li qed batut nippruvaka se jkun inżiduh fil-paga u nollu. U dejjem konna nitkellmu fuq il-kompetittività wkoll. Issa, minnaħa tagħna aħna ma nistgħux nippretendu li dawk li qegħdin fuq il-paga l-iktar baxxa jerfgħu l-iktar pis. Allura qed ngħidu, ejja ħankopru kemm jista' jkun dawk li iktar li huma vulnerabbli. Issa nifhem li din is-sitwazzjoni li kulħadd irid jerfa' biċċa. Jekk għandek persuna li kien jaqla' 30, 40, 50,000 euro, f'dawn ix-xhur ma jistax il-gvern ikopri dik l-ammont ta' paga. U għalhekk qed ngħidu li rridu nkopruha. Jien dik li fehmu. U allura s-support u l-messaġġ tagħna wkoll lejn min iħaddem ejja naraw ukoll ir-rispett lejn il-ħaddim. Il-ħaddim li tant ta' lin-negozju tant ta' ukoll lil dan ifhem ukoll in-negozju r-riskju li jkun qed jieħu, però allura din ngħidulu aħna n-negozju. Isma' fuq kwistjoni ta' riskju qed intuk garanzija wkoll ħalli intuk il-likwidità ħalli tkompli taħdem. Qed nerfgħu pis ukoll minnaħa ta' ħaddiema. Il-ħaddiema naf li qed jerfgħu l-piżijiet tagħhom, in-negozju wkoll irid jerfa' peace fis-sitwazzjoni bħal meta kien hemm sitwazzjoni tajbin, refa tajjeb, sitwazzjoni inqas tajbin jidda. Aħna inti konxjum il-fatt li n-nifs ta' ħafna kumpaniji aw min għax biex bkun rispett li anka dak li ntqal anka mill-Prim Ministru fej semma li l-kumpanija marru tajbin u vera kien hemm kumpanija marru tajbin, inqas hemm kumpanija li marru inqas tajbin minħabba ċirkustanzi wkoll tax-xogħol tagħhom. Imma jibqa' l-fatt li ħafna minn dawn il-kumpanija investow. Kienu f'nofs investiment kbir. Jiġifieri dak mhux kulħadd għandu ħanidu id-debx jew il-fluxxija. U appuntu għalhekk terġa' tiġi għal dak li konna qed ngħidu. L-investiment inti għandek interessi xi tħallas u ovvjament payments fuq. Għalhekk qed ngħidu aħna ejja ħanżommu l-investiment, ejja ħanejnuk fil-likwidità, ħalli l-pis inti li kellek fuq l-investiment aħna intaffulek. Ħalli nkomplu kemm jista' jkun nassistu, ovvjament ħajkun hemm diffikultajiet u ħajkun hemm ċertu deċiżjonijiet li jridu. Eżempju n-nies li ħajspiċċaw ukoll bla xogħol f'dal perjodu, aħna ħloqna unemployment benefit speċjali għalhom ta' 800 euro li huwa xi doppju ftit iktar minn unemployment benefit normali għal perjodu definit, ħalli aħna mbagħad inkomplu nistgħu nerġgħu nassistu. Having said that, kifet, din hija sitwazzjoni li m'għandix end date. Allura aħna qed ngħidu da bħalissa qed noħorġu b'dal pakkett. Tliet xhur oħra aħna nkunu f'pożizzjoni wieħed jkun jista' jirrevet, jista' jkun irrevetu qabel jkun hemm bżonn. Però ma nistgħux inkunu f'sitwazzjoni li nagħtu kollox fl-ewwel xahrejn u mbagħad niġu t-tielet xahar u nkunu f'sitwazzjoni ngħidu isma' x'sanagħmel. Okej, ħa wafek sekond hawnhekk, infakarkom li taraw ekstra, infakarkom li l-suġġett llum huwa fukat fuq il-miżuri tal-gvern maħna il-persuna li qed jippilota dawn il-miżuri, flimkien ovvjament mal-kabinet kollu, Silvio Xkembri, infakarkom illum da mhux xi ħabbar li tagħti b'ċertu da, imma n-numru ta' każijiet sakemm ovvjament il-każijiet li ġew mħabbra ta' kuljum
għal-ħabta ta' nofsija ta' każijiet ta' infezzjoni kienu ta' ħamsa. Għal-inqas mhux qed naraw xi esplużjoni enormi, ma nafx ikux sinjal tajjeb jew ħażin, ċertament ma jidhirx li huwa xi sinjal negattiv iż-żejjed, mhux qed ngħid. Ibqgħu magħna wara l-break inkomplu diskussjoni. Nfakkarkom li taraw ekstra, nfakkarkom ukoll li s-suġġett tal-lum huma l-miżuri tal-Gvern b'risposta għall-pandemija coronavirus li palma tafu llum mhux biss is-suġġett tal-programm, ma ta' kull ħaġa li qed jiġri f'pajjiżna. Ministru, jiena ovvjament semmejtlek il-Kamra tal-Kummerċ u l-MHRA li għandna kummenti għalihom. Iżda qabel xejn nixtieq nispeċifika jew inħares lej settur partikolari. Dawk il-ħaddiema lillum tilfu xogħolhom. U qed inħares l-iktar mhux qed ngħidu l-unku settur importanti, ma nħares l-iktar lejha s-settur tat-turiżmu. Jekk hemm pulmun għall-ekonomija Maltija, it-turiżmu. L-ajruport se jingħalaq, ir-ristorant se ngħalqu, hotels huma vojta. Hotels inħalqu, nisġew basikament licenzjati jew terminati, barranin li kienu l-offolta ta' ħafna mis-servizzi bla xogħol. Kif se nirpiljaw? Kif se nirpiljaw meta ngħaddu noħorġu minn dal-episodju kważi ħolma kera li qatt ma konna nimmaġinaw. Ċertament ma konx timmaġina li tkun Ministru tal-Ekonomija tibda bit-trikki takki, kellha ħafna trikki takki. Kien baptism of fire, imma ma jimpurtax nitlu mal-isfida u nibqgħu naħdmu. Eħe nifhmu li s-settur tar-riżmu wieħed tat-turiżmu wieħed mill-iktar mill-qut. Però għalhekk aħna wkoll ħriġna bil-miżura li dawk li spiċċaw bla xogħol issa mhux qed ngħidu li ħajmur fuq l-unemployment benefit. Ħajmorru fuq unemployment benefit speċjali ta' 800 euro fix-xahar li huwa aktar minn minimum wage li bażikament jisu jgħet impjegat għaliex nifhmu wkoll f'dan is-settur l-isfidi li għandhom. Ovvjament aħna rridu naħsbu li kif immeditament tgħaddi di, nerġgħu nibdew bir-rankatura blajnuna li dan is-settur ħalli jerġa' jkompli jirpilja. Mistoqsija qasira importanti, qed naraw wara li waqt li titkellem xeni ta' Air Malta flajru. Qas narawhom iktar, l-Air Malta se jkunu grounded għax se jkollna aktar. Għalfejn intiru. Se jkun hemm moment fil-futur qarib ħafna. Fejn se ddur fuq l-Ewropa u tgħidu l-Ewropa dawn iċ-ċirkostanzi ma jistax ikun li nħarsu lejn l-azjendi tagħna u mantuhom xajnuna. Mhux hekk fil-fatt diġà bdejna diskussjonijiet mhux xi ħaġa li qed nagħmlu aħna biss, fil-fatt Brussels Airlines u tistgħu kważi kull pajjiż qed jara li jmur jinnegozja fuq il-linja nazzjonali tagħhom u aħna nkun qed nagħmlu l-istess. Tajb li nagħmilha ċara x'kien hemm min part nazzjonali prova jitfa' xi dubju fuq daw. Dal-pakkett m'għandu x'aqsam xejn mal-Air Malta. Mhux qed tkun xi pakkett biex tagħmel xi bailout tal-Air Malta, dan hu pakkett indirizzat lejn il-jobs lejn impjegati. Il-sitwazzjoni tal-Air Malta hija xi ħaġa li tkun diskussa fuq livelli differenti, fuq livell Ewropej. Nitlob irreġgħu turina l-ewwel klip ta' David Schwerer, mhux l-ewwel klip l-ewwel telefonata li ħadnilu kumment. Illum u ovvjament fuq ir-risposta tal-Gvern f'dawn miżuri. David Schwerer li huwa il-President tal-Kamra tal-Kummerċ. Clearly ir-reaction kienet waħda kemm xejn diżappuntanti. Ar-raġuni kienet li mhux biss ma tilħaqx l-aspettattivi ta' dak li konna qegħdin niggwidaw u narrakkomandaw il-Gvern li kellu jagħmel, imma li inħossu jew nibżgħu nispera li għannażbal minnibżaw il-konsekwenzi fuq redundancies u fuq il-job retention se jkun wieħed negattiv. Maħna konna suġġerina l-Gvern għax kien suġġeriment riċerkat li nafu li kien jiġri f-settur ta' negozju illi l-Gvern kellu bżonn jinġetta 50% tal-pagi tan-nies tal-impjegati sakemm ovvjament il-kumpanija sejra mhux tajjeb biex bidu ddefinejna kif nistgħu nidentifikaw dawk il-businesses li mhux sejrin tajjeb billi għadna l-revenju tagħhom ikun mhux iktar minn 75% tal-revenju komparat ma' s-sena l-oħra biex bekk ngħinu verament il-kumpani li għandhom bżonn u ngħinuhom billi litteralment billi nifokaw biex huma jżommu l-impjegi tan-nies tagħhom. U dak kien hemm bżonn li jsir billi ninġettew 50% tal-paga direttament
fil-kumpanija ta' il-baga ta' n-nies. Dan il-bira jidher li ma ġarax, jidher li s-support huwa biss ta' 20% u biex inkompli 20% ippeggjata mal-paga minima. Ġifieri dir-riel il-support reali fil-businesses huwa mhux ta' 20% ta' ġurnata fil-ġimgħa imma huwa ta' inqas bli nirriżaw ukoll li kien hemm support u sewwa sar ħafna anzi illi hemm il-garanziji bankarji naħseb li hemmhekk kien hemm impetus qawwi ħafna li żgur wieħed ma jistax imaqdru, però il-konsern tagħna li dak il-support finanzjarju li ġej mill-garanziji tal-bank jista' jagħmel sens jekk inaċċertaru jiena l-impjiegi fil-kumpaniji u fil-businesses jinżammu. Emmek smajna il-David Schwirip. Biex ninfasizza it-talba ta' Chamber, bit-talba ta' Chamber. Chamber kienet talbet jekk jinfim sew li percentaġġ sinifikanti nofs is-salari jinħarġu il-kontribuzzjoni il-gvern joħroġ nofs is-salari. L-employer joħroġ 25%. Ovvjament qed nimmaġin il-25% l-ora jintefgħu fuq l-impjegat. Għalfejn din it-talba hija mhijiex realistika. Jista' jkun hemm minkejja dak li taħseb inti jew naħseb jien jew jaħseb David Schwirip, min jagħżel għax m'hemm ebda ovvjament. Min jagħżel li jien ma nistax inkompli, jien ma rridx nieħu iktar riski. Jien ħajkolli n-essenzja. Ġifieri inti m'intix konxju minn di realtà? Mela, konxju, però hawnhekk ridna naraw li nsibu bilanċ. Lo net nixtieq nirringrazzja kemm lil David Schwirip u l-Kamra tal-Kummerċ għaliex minkejja li forsi mhux qed naqblu fuq xi punti, naħseb kienu responsabbli biżejjed ukoll li bil-mod kif qed injaġixxu. Ovvjament nifhem li huma qed jissalvagwardjaw l-interessi tagħhom, jiġifieri tan-nies li jirrappreżentaw in-negozjanti, aħna rridu naraw l-interess ta' kulħadd, tan-negozjanti tal-pajjiż u tal-poplu. Kamra tal-Kummerċ kienet tipproponi li aħna bħala gvern, qed ngħid bħala gvern il-pajjiż kollu fl-aħħar mill-aħħar xi jridu l-ispiża tal-gvern tiġi mit-taxxa tal-poplu. Inkopru 50% tal-ispiża tal-impjegati tal-paga kollha, 25% ikopriha n-negozjant u 25% ikopriha l-impjegat. Issa aħna l-għonet minnha tagħna għandu forsi żbalz żgħir 40% din inkopru mhux 20. Għaliex aħna qed ngħidu jumejn fuq 5 ijiem. Jumejn fuq 5 ijiem hekk tiġi 40%. Dawk li għalaqna il-ħwienet tagħhom. Però aħna kkeppjajnija għal 800 euro. U iktar titkellem fuq negozji li għadhom għaddejjin li ma lqux il-bibien. Il-maġġor parti tal-mod kif qed innaħdmu ħaj jkun qed jaqgħu taħt l-ewwel waħda. Ġi l-maġġor parti ħajħdu jumejn. Ma Ministru, biex ninfasizzalek punt, inti taf li ħafna mill-kumpaniji it-trading tagħhom jekk ma waqafx se jieqaf. Ġifieri ħafna minnhom ma waqafx. Awtomatikament. Ġifieri id-dħul huwa żero. Ġifieri. Għalhekk aħna minna żewġ kategoriji. Għax nerġgħu jrid nsibu bilanċ ta' kollox. Il-mument li inti qfajt għaddej għandek l-ewwel kategorija. Kif jonqoslok u tiġi batut ħadd tiqgħod fuq tieni kategorija. Jiġi ma nistgħux aħna nissapportjaw lil kulħadd l-istess mod. Jekk inti għandek is-supermarkets għaddejjin tajjeb, ma sax nissapportjhom bħal lukanda li marret żiro. Jiġifieri issa forsi fuq tal-Kamra tal-Kummerċ biex nispjegaw ukoll. Il-punt l-iktar li mhux qed naqblu huwa fuq kemm għandha tkun kept. Jiġifieri qumet jgħidu li għandha tkun kept fuq 1600 fix-xahar. 1600 u aħna qed ngħidu 800. Għaliex? Aħna ma sawx naqblu mal-kunċett li min jaqla l-inqas jerfa 25% tal-piż. Iġi daw diġà kellek ammont tani, speċjalment fil-industrija tat-turizmu, li l-pagi tagħhom mhumiex pagi daqs leverage wage. Leverage għandek min jaqla ħafna u allura jolli leverage wage, u għandek min jaqla stess. Issa aħna qed ngħidu li bħala gvern, anke gvern Laburista, l-ewwel priorità nissalvagwardjaw dawk l-iktar nies vulnerabbli, l-iktar li qed jaqlaw f'baxx u dawk kemm se jkun qed tinkopruha. Issa nifhem nerġa' ngħid li min kien jaqla 40,000 euro fis-sena. B'dawn il-miżuri ħajkun qed jieħu ovvjament ħajr f'aktar piż. Però f'dawn ċirkustanzi irrid nifhmu li f'dawn ċirkustanzi hekk hemm bżonn li jsir. Mela, Ministru, ma ħaniġi l-aħħar żewġ mistoqsijiet. Il-mistoqsija hija di, il-negozji minn ħaddem inhu self-employed jaf kemm għandu nifs. Jaf kemm għandu nifs. Da m'għandux għalfejn jagħmel eżerċizzju diffiċli, jidħol joqgħod mal-accountant, jew joqgħod waħdu u jaf kemm għandu tul, kemm għandu flus fil-but,
kemm għandu spejjeż. Veru naqsu ċertu spejjeż, ma m'hemmx dħul. Mela jaf li għandu nifs pereżempju ta' xahar, ta' xarej, ta' tliet xhur forsi, jiġri jaf. Il-mistoqsija tiegħi issa il-gvern kemm għandu nifs. Dan huwa l-mistoqsija l-mistoqsija importanti għax wieħed jista' jargumenta mal-Ministru tal-Ekonomija ma' Silvio x'kembru tgħidlu inti stajt tajtni iktar, imma issa ħa nistaqsik qed nistennow li għandek ħafna nifs. Kemm għandu nifs il-gvern? Mela, u għalhekk qed nagħmlu hekk, aħna qed ngħidu li f'perjodu ta' tliet xhur jista' jkun qabel, forsi s-sitwazzjoni tkun ħafna aktar ċara għasej tal-pajjiż kollu u hemmhekk kun nistgħu nevalwaw ukoll anke x'kienet ir-reaction tan-negozju, ħalli naraw kif nistgħu inkomplu nistgħu nassistu. Jista' jkun perjodu li di wara tliet xhur tgħaddi u allura rridu nerġgħu nirrankaw fin-negozju jekk hemm mbagħad negozju li kellhom sfidi bħalma għamilna fl-2013. Biex rdajna qajjimna l-ekonomija. F'seba' snin irdupjajna l-ekonomija għaliex kien hemm mekkaniżmi nagħmlu l-istess. Ma jkunx għaqli li aħna nħarsu sada biss. Il-moment li nibdew nħarsu nifhem li dija sfida kbira, il-moment li nibdew nħarsu m'għalhekk tajna l-likwidità ħalli aħna tara inqas intuk in-nifs li inti tista' tkompli tħares, imbagħad eventwalment ħankompli naraw kif nerfgħu iktar piece, però hija nifhmu li dan huwa proċess li rridu nkomplu naħdmu. Iġbien l-appell tiegħi lin-negozjanti huwa ejja ħankomplu naħdmu flimkien, nifhem is-sitwazzjoni diffiċli tagħkom, nifhem li għandu jkun hemm ukoll rispett lej il-ħaddiem, nifhem li l-ħaddiema wkoll fehmu dan u qegħdin jerfgħu nappell lej il-ħaddiema biex anke jkunu flessibbli u min qed ikompli jaħdem ħajkompli jgħin lil mgħallem tiegħu di tkun katina wieħed jgħin ilieħor. Il-ħaddiema, il-negozjanti u l-gvern. Ok, ħana għamillek tliet mistoqsijiet ta' malajr, għandha ħafna x'nistaqsi, imma hemm ċerti sezzjonijiet importanti, ħana għamillhom lok. L-aħħar komment, l-ewwel komment huwa fuq ta' Aidin Delija, ħana għamillhom lok kollha f'daqqa. Aidin Delija ovvjament akkuża l-gvern li dinija din mhix għajnuna u semma Steward, Electrogas u ovvjament l-affarijiet kollha. Dik l-ewwel komment reazzjoni fuq di. Hemm setturi speċifiċi. Inti semmejt il-da, l-iskejjel l-indipendenti, l-iskejjel laqinuna fl-edukazzjoni dik. U tielet punt importanti, il-kwistjoni ta' issa għajnuna diretta l dawk il-negozji li se jfallu, li daw mandomx ċans, jiġri daw qegħdin hand to mouth kif jgħid l-Ingliż. Daw tliet mistoqsijiet ta' malajr speċifiċi. Tal-iskejjel indipendenti ma fimx. Daw se jkun hemm sitwazzjoni issa f'April pereżempju fejn eluf ta' familji se jkollhom ovvjament jibgħatu tfal tagħhom ovvjament jibgħatu tfal tagħhom iskejjel indipendenti. U daw għandhom miżati pereżempju, se tkun ir-reazzjoni tal-gvern. Il-miżati immaġina ħajqgħu jirċevuhom l-iskejjel indipendenti. Jiġifieri bħalma l-gvern jibqa' jħallas u jagħti sussidju l-iskejjel indipendenti. Jien naħseb fejn tidħol iskejjel il-kwistjoni hija meta ħnerġgħu niftħu l-iskejjel iktar mill-lat finanzjarju. Ma daw it-teachers qed jaħdmu online pereżempju. Qed jaħdmu online. Xorta tiġi sabiħ fil paga qed tħaddem l-istess. Jiġifieri ġara darba s-servizz qed jingħata. Sewa, ġviri, it-tfal qed jiġu edukati, it-teachers qed jaħdmu online, dan huwa sistema ġdida tista' jgħidha ta' teleworking u l-paga tibqa' tirċivija accordingly. Li qed ngħidu li dawk il-familji jridu jħallsu l-miżati tal-iskejjel dawn ma jiġux sussidjati tal-indipendenti. Ej insija di, iktar importanti minn hekk. Ir-reazzjoni tiegħek għal ta' Aidin Delija. Jifhimni. Ara, jiena nisab dispjaċut għal-mod kif nipprovaw nipolitiġizzaw ukoll ċertu affarijiet. Jiena l-istess Aidin Delija il-ġimgħa l-oħra għalli isma' aqbad ħabbar kemm jista' jkun malajr il-miżuri llum mhux għada. Illum ġi press conference għal kif qbadtu ħabbartuhom ma ġibtuhomx il-Parlament biex niddiskutuhom waqt nerġgħu nagħmlu l-konsultazzjoni da ġbir jekk iridu diskussjoni għall-Parlament tal-inqas ridna ġimgħa oħra żgur biex inħabruhom. Ġi għadni ma sax nifhem eżattament x'irid Aidin Delija. Ir-rwol tiegħu wkoll huwa li jiġdil konflitt widnejkom. Imma tal-inqas meta ġbed widnejk titkun taf eżatt x'trid. U qed jgħid titwiss. Iva, u real responsabilitet se tkun il-Partit Nazzjonalista. Kull budget li għamilna dejjem dak kif inħabruh kwarta wara jgħid li huwa ftit wis. Issa ovvjament aħna dejjem nimxu b'responsabilità. Li kieku ħadna l-parijiet tal-Partit Nazzjonalista fuq l-ekonomija, naħseb konna nispiċċaw sitwazzjoni daqsxejn differenti. L-aħħar punt, jiddispiċċini se jkun nerġa' nistaqsik. Fuq dawk l-azzjendi u jiena hawnhekk għadha li tant huma stat prekarju li daw bil-miżur li qed tipprovdulu hemmhekk jista' jkunu aziendi kbar, jista' jkunu aziendi żgħar, jista' jkunu self-employed, daw se jfallu. Hemmhekk il-gvern se jkun flessibbli qed titlob in-nies jkunu flessibbli, se jkun flessibbli u jifhem hemm sitwazzjoni partikolari. Kif diġa semmejt,
da mhuwiex pakkett li huwa magħluq daqshekk. Għaliex is-sitwazzjoni tinbidel u aħna naġġustaw accordingly. Fil-mument partikolari aħna nħossu li dan huwa l-iktar pakkett għaqli li wieħed jista' jagħmel. Bħalma kellna sitwazzjonijiet, nerġa' ngħid fl-2013 fejn kellna sitwazzjoni ta' kumpaniji li ġew qal nasma' aħna ħanfallu, sibna metodi kif ejnejnihom biex jirkupraw illum qed ikabbru jkomplu jimpjegaw il-ħaddiema, l-istess ħankun qed naħdmu. Nerġa' ngħid għandna sitwazzjoni wkoll, mhix ma nkunx sitwazzjoni kollox darba fil-qosor. Sa ftit xurilu kellna numru ta' kumpaniji li dawnhekk kemm darba tiegħu nisma' mhux qed insibu biżejjed ħaddiema, rridu nġibu nies minn barra u kollox. Aħna eżempju waqafna unit. Ħalli dawk in-nies li ħajkun qed jintilfu l-impjieg anke fosthom barranin eżempju, li ħajkun qed jintilfu l-impjieg. Li dawn il-kumpaniji ma jġibux iktar nies minn third country nationals dik waqafnija. Imma allura dik il-flessibilità li jkun hemm jekk kumpanija għandha bżonn in-nies hemm kumpanija li baqgħu għaddejjin u kumpanija tilfet in-nies. True Jobs Plus ħanaħmu biex aħna nimmeċċjaw u anke l-istess ovvjament priorità tmur għal Maltin u dawk Ewropej. Ministru Silvio Schembri, ringrazzjak tal-li kontaw, ma saqsejtekx fuq affarijiet oħra, kieku konna ma konniex dis-sitwazzjoni partikolari, konna nistaqsuk fuq dik kontroversja fejn kien hemm ċarezza minħati tiegħek dwar kumment li ma kienx fostu, inti poġġejt li kien nifsek u qed daw kienu kliem mhux fosthom. Ċertament għandi nifhem li l-gvern se jkun flessibbli u inti għamil ta' ċarli se jkun flessibbli. Naħseb mhux qed nipprova nafsek biex tgħidek. Ma naħseb tifhem li din hija kwistjoni fluwida, in-nies naħseb qed jistennew il-gvern ikun responsiv għal din ir-realtà. Nirringrazzjak tal-li da, l-aħħar kumment. Eħle, kif aħna da gvern huwa dejjem gvern li jisma'. Jisma' kemm lin-nies u kemm lin-negozju. U dal-kunċett li ankun. Issa nerġa' ngħid nifhem li ċertu negozjanti kienu daqsxejn forsi jixtaqgħu daqsxejn iktar. Però aħna għandna parametri se fejn naħdmu, se fejn wieħed kun jista' jinnegozja u jitkellem, imma żgur li ħanibqgħu hemmhekk u ħajsibu spalla fina. Ministru Silvio Schembri ringrazzjak. Ibqgħu magħna wara l-break inkomplu diskussjoni. Grazzi tal-li bqajtu magħna, nfakkarkom li tiraw Extra llum il-ħamis fuq TVM. Fl-aħħar parti tal-programm ta' Extra għandna magħna Claudio Grech, li huwa kelliem tal-Partit Nazzjonista li ovvjament se nitkellmu dwar il-miżuri. Miżuri li tħabbru l-bieraħ fil-għaxija fejn kien hemm numru ta' proposti li urejt nerġa' nitlu perġija Turini l-ewwel tabella kienu maqsumin f'tliet biċċiet partikolari. Kellek pakkett il-gvern qal jien għandi pakkett ta' 1.8 biljun li se naqshom f'tliet biċċiet. L-ewwel biċċa hija l-garanziji bankari 900 miljon biex nikkota blażat, 700 miljon li huma idħul li se nitlef bħala gvern f'dak li għandhom xi qasam ma' vet, bolla, taxxa, eċetera, u mbagħad 210 miljon injection direttament għajnuna diretta. U mbagħad numru ta' affarijiet oħra li se nitkellmu moħħal reazzjoni tiegħek għal dal pakkett. L-ewwel nett il-bieraħ il-poplu Malti kienet jistenna messaġġ ta' tama. Minflok messaġġ ta' tama, minflok messaġġ ta' kif ħajinżammu l-impjiegi. Il-bieraħ, sfortunatament, il-Prim Ministru u ż-żewġ ministri tiegħu marru qudiem in-nies, marru rassenjati li ser jintilfu l-impjiegi. Jekk tara narrattiva kienet narrattiva li kienet diġa qed turi li gvern qed jaġixxi tard bi programm ta' miżuri illi ser iwassal għal ħaġa waħda biss. U da mhux qed tgħidu l-Partit Nazzjonalista, qed jgħiduh il-korpi kostitwiti kollha. Ser iwassal għal telf kbir ta' impjiegi biex nuża terminu li ntuża llum mill-Chamber of SMEs mas layoffs. Il-Kamra tal-Kummerċ telf ta' impjiegi kbir. U jiena mmurlek lura għal dak li attenti, għax inti kont korrett illi l-bieraħ fit-8 ta' filgħaxija f'nofs l-aħbarijiet fejn kulħadd kien qed jistenna l-aħbarijiet tal-PBS, kien l-press conference tal-Prim Ministru li jagħżel li jmur jagħmilha fuq it-television u l-Ministru tal-Finanzi kien ftit sigħat qabel il-Parlament li jagħżel ma jibbriefjax lill-Parlament għax il-Parlament sar rubber stamp ormai f'dan il-pajjiż. Tajjeb, fejn dak il 1.81 billion mhux 1.81 billion li ħajjin il-ħaddiema Saviour. Huwa 1.81 billion imma 1.81 billion xejn. Għal-ħaddiema hemm u għall-familji tagħhom hemm 175 miljun. Il-bieraħ il-gvern rid jimposta narrattiva li qed jagħti 1.81 billion għall-ħaddiema. Għall-ħaddiema il-gvern il-bieraħ alloka 105
70 miljon. U din hija l-verità, aħna l-lum spjagajna bħala Partit Nazzjonalista, x'inhi l-verità ta' ċifri. Fil-fatt meta inti spjagajta mbagħad fil-verità tirrealizza illi 700 miljon minnhom għax in-numri sbieħ. Però sbieħ għall-PR. 700 miljon minnhom sejvjer huma deferred tax għalin għall-gvern, ġifieri vett u bolla fuq xogħol li għadu ma sarx. Kif tista' inti għajdli lill-intraprenditori, għajdli lin-nies li qegħdin fir-retail? Mur kellimhom. Mur tkellem magħhom mhux miegħi li hemm f'partit politiku, mur tkellem magħhom kif nitkellmu aħna. Għajdli dak il-bniedem li qiegħed fir-retail li forsi għandu żewġ tliet ieħuinet jew ħanut wieħed, għajdlu kif jien nista' ngħinu jekk ħantih il-vett jekk ħanħallih ma jħallasx il-vett li suppost ħajħallas. Il-vett fuq x'iex ħajħallas sa sejfier. Mur fit-toroq u tara. Il-ħwienet maluqin. Ix-xogħol kompletament wieqaf. Okej, tajjeb, ħanajlek ukoll, ħanajlek ukoll. Imma inti l-ilm li nista' naqbel jew ma naqbilx miegħek. Il-punt kardinali huwa da, x'kont qed tistenna? Ejja ngħidu li inti qed diġà semmejt da kien tard. Da ma marx il-parlament biex jinforma l-parlament. All right, nista' nifhem l-argumenti tiegħek. Imma inti x'kont qed tistenna? Issa din li kien ħaġa importanti. X'kont qed tistenna mill-gvern? Li ċertament issa ħankunu ħanaqblu f'xi ħaġa jew naqblu l-koll li mhix sitwazzjoni faċli. Aħna qatt m'għandna li sitwazzjoni faċli għalhekk kien fl-ewwel ġurnata meta bdiet din il-kriżi. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien spjega u qal isma l-Oppożizzjoni trid tidħol bħala parti minn din is-soluzzjoni. Li kieku ridna nilabu għall-gallerija, ma konniex nipproponu li nitlu parti mis-soluzzjoni, però l-gvern għalqilna l-bib f'wiċċna wara maċċavetta meta għamilna dik il-proposta. Però ħanajlek għax jiena taf kif jiena li dejjem nipproponi nitkellem fuq dak li qed nipproponu rather milli fuq dak li hu ħażin, x'konna nagħmlu żgur. L-ewwel nett li tikkonsulta mal-korpi kostitwiti. Mhux tkellem mal-korpi kostitwiti. U jgħidulek il-gvern ħabbar miżuri, tajjeb minn ma jiddiskuti magħhom. Waħda, it-tieni aħna ħabbarna l-proposti tagħna għadix nistennew il-gvern. Ħabbarna l-proposti tagħna wara li ddiskutejna kemm mal-korpi kostitwiti. Darba minnhom is-sibt għamilna nofsanar niddiskutu mal-korpi kostitwiti, però kif ukoll ma' tim ta' ekonomisti, għana ħabbarna l-proposti ta' għana l-gvern kellu b'mod immedjat tajjeb jati ikopri l-ispiża tal-lif tal-kwarantina b'mod sħiħ. Kellu però b'mod immedjat ukoll ikopri nofs is-salarji tal-ħaddiema ikkepjati u l-kep ma' jkunx li jiddeċidi l-gvern. Il-bieraħ iddeċida sabiħa dita, iddeċida 800 euro. Il-gvern, taf xi tfisser sejvier 800 euro? Is-sejvier meta tfisser li meta taħdimha meta tagħmel il-komputazzjoni tiegħek huwa lill-employers ħajtihom, taf x'ħajtihom biss, dak li ħajfranka milli kieku kellu jħallas il-benefiċċji soċjali dik ħajnuna, dak investiment, dak twemmin fil-business, kemm ftaħar il-gvern sejvier, kemm ftaħar seba' snin niftaħru, kemm awġid, kemm il-business issejrin tajjeb madwar il-gvern, kemm hu gvern pro business. F'ġurnata waħda, spiċċa l-pro-business. Fej spiċċa issa il-lingwaġġ tal-pro-business. Bil-kemm ma bidix jgħidilhom intom għamiltu ħafna profitti u allura issandkom terfaw il-pis, l-ikbar pis terfaw ħintom u ma tinsis, u tinsis sejvi għax inti imprenditur ukoll. Meta il-pis ħajerfaw l-employer, finalment dak il-pis ħajkollu jerfaw l-impjegat. Imma ejja nitkellmu mod speċifiku fil-qosor għax nixtieq indaħħal il-Tony Zara u iktar tard il-Pola Bela. Podon Zara bħala MHRA, Pola Bela bħala Chamber of SMEs magħrufa bħala GRTU. Imma inti taqbel mat-talba tal-Kamra tal-Kummerċ li l-gvern kellu jħallas 50% tas-salarji tal-impjegati? Taħseb li dik hija ġeneruża żejjed, talba ġeneruża żejjed. F'dis sitwazzjoni, l-ebda employer, jien nassigurat li l-ebda employer met jitlob ġenerożità jew jitlob karità. L-employers qegħdin iwasslu x'in ir-realtà hemm barra. Hemm barra ix-xogħol waqaf sejvjer. Ix-xogħol ma niżilx 5%, 10, 15, ix-xogħol waqaf zero. Għandek businesses illi sfaxxaw, waqfu kompletament. Inti taħseb li hemm xi employer hemm barra li jieħu gostek eċ il-ħaddiema. Tajb, u għalhekk aħna il-proposta ħriġna biha aħna tal-50%, ħriġtu biha wkoll intom, in-nies tal-medja. U ma ħriġtux biha naħseb intom għax qomtu fil-ħodu sejvier qed tieħdu pjaċir. Bħala employers intom għax intom tibjegaw in-nies ukoll. Bħala employers illi intom tridu sempliċement 50% rigal, l-employers mhux rigal, aħna mhux qed ngħidu għati rigal, aħna li qed ngħidu huwa 50% tal-paga fuq kep. Illi jkun maqbul mal-korpi kostitwiti. U ħansemmilek jiena sejvier, għax intom titkellmu fuq ċifri, fuq il-fatti. Mhux fuq ir-retorika, mhux fuq il-gimmicks, il-paga medja f'dan il-pajjiż hija ta' 24,000 euro.
Il-paga medja dikija, meta tiħu l-istatistika kollha, jiġifieri 2000 euro fix-xahar. Il-gvern ħajati, il-gvern bit-tufif stat minn 100. Tajjeb, il-bieraħ ma qalx kemm verament ħajati. 147. Ħajati, 320 euro. Tajjeb, massimo qiegħda qed nitkellmu, 320 euro lill-employer. Għajd li jint 320 euro minn 1000 euro xieġi. Fuq il-medja qed noħodlok, mhix qed noħodlok minn forsi hemm min għandu pagi għoljin. Min għandu pagi għoljin probabbilment jiflaħ anke ħajħossa d-daqqa wkoll, però jiflaħ ftit iktar daqqiet, però min qiegħed bil-paga medja? Min qiegħed bil-paga medja min għandu dak l-2000 euro fix-xahar. Sejfjer familja li għandha income ta' 1000 euro fix-xahar. Għajd li kif tista' tinċentiva lill-employer biex jibqa' jżomm il-ħaddiem ma jekk l-uniku għajnuna li lesti tieħija. Dik lajnuna li kieku kellek tħallas l-impjegat bħala unemployment benefit. All right, nitlob reġija, Torina Malajr, it-tieni tabella ta' Malajr, għax diġà urejna fl-intervista li kellem ma' Silvio Xkembri, nixtieq nirreferik għal il-tabella biex jekk għandek problema ta' vista pal-mandijin. Tara, bażikament, lilin minn dawk li għandhom li huma self-employed, jew dawk li ħadu ġimgħatej li ta' kwarantina, jew li huma self-employed u self-employed u għandhom impjegati jew impjegati magħhom. Jew inkella dawk li marru lura d-dar għax huma mara jew raġel biex jgħalmu tfal, jew dawk li tilfu xogħolhom, il-maġġoranza tal-kumpanija aziende Maltin se jkollhom kontribuzzjoni mill-gvern ta' 147, 147 euro. Bażat fuq il-kunċett li kull ġurnata fil-ġimgħa tiġi imħalsa mill-gvern. Dan huwa l-argument, l-argument li nkwiet li qed jgħidu n-negozjanti. Qabel ma tirrispondin imma biex inti tieħu kju, ħandaħħal il-Tony Zara, MHRA, li palmu magħruf ma tantx iħobb il-laqlaq, ovvjament reazzjoni tiegħu għall-miżuri tal-gvern. Disappuntati mhux il-kelma li nirtuża. Għax iktar minn disappuntati, jidher li il-gvern ma fehmx kemm hija serja s-sitwazzjoni, għax meta inti m'għandek xejn tħula u għandek biss spejjeż u spejjeż enormi, ma tistax tibqa' tgħix għal ħafna żmien, tkun għaqli kemm tkun għaqli qatt ma jkollok flus biżejjed biex toħroġ biss, il-qawl Malti huwa. Tieħu minn arma trott, is-swar itħott, u hekk qed jiġri bħalissa fl-industrija tagħna. Hemmhekk smajna għal Tony Zara u qabel ma ndur fuq Claudio Grech, nitlob reġgħu wkoll issa tieni l-kumment ta' Paula Bela li kien magħna ġimgħa l-oħra li huwa l-President tal-Chamber of SMEs magħruf aħjar bħala l-GRTU. Mill-perspettiva ovvjament ta' retailers ta' minn illum ħaddaqqa kbira bħal kull qasam ieħor fl-ekonomija. Pola Bela. Il-Kamra ta' Negoċji Żgħaru Medji edha tajt li dan il-miżuri mhumiex adekwati u tbassar li ħajkun hawn sensi kbar li qatt malajna bħalhom. Il-wieħed u punt 9 biljun li semma l-Ministru tal-Finanzi mhuma xejn li ftaħ fil-wiċċ għaliex fil-fatt flus fuq il-mejda. Hemm biss 200 miljun. Dan ma kellux ikun mini budget, imma kellu jkun war budget, u allura jien inħeġġeġ l-gvern biex jirrevedi dan il-budget mill-aktar fis possibbli qabel ikun tard wisq. Dolodu jiena li hu ħabbret li ħarġet lesta li tagħti flus kemm iridu l-gvernijiet biex jgħinhom l-SMEs, aħna parti mill-SME United u dawn informawna li din ħarġet dolodu mill-Unjoni Ewropea biex hekk ma jafx il-gvern ikun informat. U jiena naħlaq b'din il-frażi. Illum irrid ngħid lill-gvern għadux fuq business jew mhux. Dik, grazzi. Hemmhekk smajna l-Pola Bela u kif ukoll Tony Zara. Claudio Grech, lilin minn jekk hux pro business jew mhux pro business. Lilin jekk ix il-politika tajba jew xejn qegħdin litterament ġosqaq. Di mhix kriżi li qed tolqot settur wieħed, di mhix emozzjoni jekk inħobbx il-Partit Laburista jew Partit Socialista, din hija litterament disallation ta' nies, l-eżistenza tan-negozji, il-fatt li jista' jkollna sitwazzjoni li għall-aħħar isqat di tiggrava u titwal
għanna problema ta' fej ta' kif se nħalsu u ma nħalsux. Il-negozjiet jgħidu m'għandniex biex nħalsu, mhux se jkollna biex nħalsu. Realistikament, lilin mid-diskorsi, mid-diskursati, mid-diskussjonijiet, intom li jedin fl-oppożizzjoni. X'għodda għandkom biex tagħmlu pressjoni fuq il-gvern? Aħna l-għodda jien nerġa' ngħidlek, aħna konna responsabbli mill-bidu u l-proposta tagħna. L-ewwel waħda qabel kollox kien illi l-gvern kellu jinsa l-aspett partiġan, maħniex qegħdin f'kampanja elettorali, din hija emerġenza nazzjonali u kellu jkollu l-koraġġ. Illi jaqgħod koalizzjoni sħiħa, koalizzjoni b'saħħitha f'dan il-pajjiż biex naħdmu lejn qan wieħed. Aħna laqas biss briefing regolari minn naħa tal-gvern. Ma jkollna nitolbu aħna lill-professur Charmaine Gawxi li nirringrazzjaw hawnhekk illi kull meta nitolbuha ittina ftit informazzjoni minn dak illi jista' fuq l-aspett ta' saħħa. Dan hu mod kif tmexxi pajjiż fi kriżi nazzjonali, dan hu mod kif titratta inti oppożizzjoni li tirrappreżenta 43% tal-poplu, però jien mhux ħanqgħod nitkellem fuq il-politika. Sejver jien lan tiegħi wieħed hawnhekk nitkellem fuq ħaġa waħda, anke tkun l-aħħar ħaġa nitkellem fuqha fil-karriera politika tiegħi, illi hija marbuta mal-għejxin tal-ħaddiema. Il-gvern abbandunhom il-ħaddiema, gvern suppost soċjalista abbandunhom il-bieraħ il-ħaddiema. Il-bieraħ il-ħaddiema mridux jisimgħu loan guarantees, il-bieraħ il-ħaddiema rridu jisimgħu kif il-gvern ser jgħin l-employer tagħhom lil dawk l-employers mhux li jkeċċu l-ħaddiema jew li ħajkeċċu l-ħaddiema lil dawk l-employers biex jinkoraġġixxi lill-employers biex iżommuhom il-ħaddiema biex jagħmlu sagrifiċċju flimkien u aħna mhux qed ngħidu l-ħalsu kollu. Aħna nisma' il-gvern għandu jidħol għal 50% ikkeppjat wara diskussjoni mal-constituted bodies. Aħna bħall-oppożizzjoni jiena ngħidlek x'għamlu. Bħall-oppożizzjoni aħna nibqgħu niddiskutu mal-korpi kostitwiti, l-gvern ma jridniex madwar il-mejda ta' diskussjonijiet, aħna ħanibqgħu nużaw il-Parlament bħala l-mezz fejn aħna nresqu l-proposti tagħna, però aħna ħankunu hemm biex nagħtu sosten politiku kollu possibbli u nagħtu vuċi Sejvier. Jien kelmuni biżibilju nies, tajjeb biżibilju nies mod partikolari small businesses. Illi qed jgħidulna aħna rridu vuċi f'dal pajjiż, rridu vuċi għaliex ma jistgħux aħna il-gvern jibqa' dej b'dan il-mod. Minn fuqna, jien nerġa' ngħidlek illi finalment din kollha Sejvier mhijiex li salva l-businesses. Jien nemmen illi fl-aħħar mill-aħħar ħafna mill-businesses, jekk mhux ngħidlek tista' tgħid kważi kollha, il-businesses jirriskjaw flejjes kbar. Kif taf inti, businessman biex jidħol f'intrapriża jirriskja, biex jimpjega n-nies jirriskja. U ma hu l-ebda businessman. Ma hu l-ebda businessman Malti jgħu ċi f'dan il-pajjiż illi bħalissa qed jistenna xi handout mill-gvern li qed jistenna bħalissa huwa gvern li jifhmu, gvern li jifhem li qiegħed fiċ-ċirkostanza li qiegħed u gvern illi lest ipoġġi il-flus ta' dan il-pajjiż il-ġid li mhux il-gvern ħoloq Sejvier, tinsiex il-ġid ħolquh l-employers u l-impjegati flimkien, mhux il-gvern joħolqu il-ġid joħolqu min jaħdem. Issa wasal iż-żmien, wasal il-mument biex dak il-ġid jintrat lura lil dawn il-ħaddiema biex ma jispiċċawx waslu l-familja tagħhom mingħajr għejxin. Għajd li jint kif tista' tgħix bi 320 euro fix-xahar. Għajd li jint kif tista' tgħix. Il-punt kardinali huwa li ma nafux eżattament meta dil-kriżi jew dil-infezzjoni, dil-marda se tolqot il-Malta u kemm se ddu. Ejja ngħidu għall-argument, saqal l-argument biss, għax kulħadd jibża ovvjament u bir-raġun jgħid kemm se ddum. Imma ejja ngħidu li għall-argument, di tibqa' dejja f'April, Mejju, Ġunju, hawn min qed jgħid li tibqa' sejra iktar. Realistikament, jekk l-affarijiet jibqa' kif huma, issa jien mhux għandek x'taħseb inti jew x'inhi s-sitwazzjoni? Jekk l-affarijiet jibqgħu skont il-miżuri li għandna quddiemna u aħna l-kriżi tagħna tibqa' issa tinsiex qed ngħidu April, Mejju, Ġunju, u mbagħad Lulju għandi nifhem skont dawn il-pjanijiet għandna nibdew nħallsu l-loans, jekk nieħdu loans, għandna nibdew niġbru l-biċċiet u nerġgħu nibdew in-negozju tagħna. Se jiġi f'daw it-tliet xhur. Jekk jibqgħu l-affarijiet kif huma. Ara, lejna u laqas inti ma nistgħu ngħidu. Scenario. Aħna nemnu, jien għadta darb tgħid. U tinsiex il-negozji kollha da x-xenarju irdu jagħmluh meta jagħmlu l-konti. Meta jagħmlu l-konti. Mhux għalhekk inut li l-biznis tgħidlu għandik 3 xhur moratorium minn issa, il-biznis titgħidlu għandik 6 xhur moratorium minn meta tispiċċa l-kriżi. Huwa inutli li tgħidlu inti 3 xhur moratorium fuq l-lum minn issa, jekk f'da 3 xhur li ġejjin dal-biżniss mhux ħajjagħmel flus. Kif tista' tistennih li 3 xhur oħra jmur iħallas il-bank? Tajb, m'hemmx loġika fihom l-affarijiet, laqas hemm ħsieb bażiku daw affarijiet li m'għandekx għalfejn tkun xi espert tal-kummerċ. X'taħseb li jiġi jekk dawn il-miżuri? Aħna nemnu li dan huwa perjodu temporanju. Irridu nemnu li dan huwa perjodu li dal-pajjiż kapaċi għaddieħu kapaċi joħroġ minnu.
Tajjeb, bis-sitwazzjoni kif illum, bil-proposti li hawnhekk tajjeb ippreżenta l-gvern, il-verità hija li anke jekk ikun perjodu temporanju, il-businesses ħajfallu. Il-businesses ħajkollhom ikkeċċu l-ħaddiema kif qed tgħidu l-Kamra tal-Kummerċ, l-MHRA, il-Chamber of SMEs u l-Malt Employers Association, kollha daw f'inqas minn 24 siegħa sejvier qed jgħidulu. Jekk ħadd imxi b'dan il-miżuri u mhux ħadd iffollow jew dak li qalet l-Oppożizzjoni u dawk li qalu l-korpi kostitwiti, il-businesses anki jekk ikun perjodu qasir, u aħna nitolbu l-alla li jkun perjodu qasir, li jkun perjodu temporanju, dat-tnax il-ġimgħa ħajrriżultaw falliment ekonomiku illi dal-pajjiż ħajkun anki jekk iddum tnax il-ġimgħa biss ħajkun diffiċilissimu biex noħorġu minnu. Din hija responsabilità li għandu l-Gvern u jien nerġa' nappella lill-Gvern. Daħħal l-Oppożizzjoni fid-diskussjonijiet miegħek, daħħal l-stakeholders mill-korpi kostitwiti fid-diskussjoni miegħek u ejja nsibu soluzzjoni illi għal dal-pajjiż naqduh flimkien biex nkunu nistgħu noħorġu minn din il-kriżi. Din il-kriżi sejfir m'għandix kuluri politiċi. Min jimrat ma jkollux kuluri politiċi. Tajjeb, aħna rridu naħdmu biex dal-ġimgħat li ġejjin dal-pajjiż inwasluh lura għan-normalità meta ngħaddu minn dil-kriżi kollha il-ħaddiema jkun qatt għandhom post. Ta' xogħol kulħadd ħajkun weġġa' xi ftit, però jkollna l-abbiltà, jkollna tfadlilna l-enerġija, jkollna tfadlilna l-impjeg li nistgħu inwasslu biex dal-pajjiż nerġgħu nibnu sejfier. Ringrazzjak Claudio Grech, ċertament id-diskussjoni nistgħu nkompluha, imma naħseb hemm limitu dakemm nistgħu impoġġu l-argumenti qudiemna. Ċertament din hija kwistjoni li tinbidel kull jum ma' kull ġurnata, ħankomplu bħala ġurnalisti nwasslulkom l-aħbar. Se nagħmlu minn kollox biex nkunu għaw il-ġimgħa d-dieħla minkejja dak li jista' jiġri u nispera ovvjament li intom tirrispettaw dak li qed jintalbu mill-awtorità tas-saħħa. Nisperaw li ovvjament kulħadd jibqa' disċiplinat u ovvjament nitlobkom ukoll ikolkom paċenzja bħalma aħna rridu nsibu l-paċenzja. Il-lejli tajjeb, grazzi talli kontu magħna.